Fl-ewwel kwart ta' din is-sena, jiġifieri bejn Jannar u Marzu, ġew kważi 700,000 turist, bżieda sinifikanti fl-infiq tagħhom. Dan joħroġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Jirriżulta li f'dan il-perjodu kien hemm żieda aktar minn 110,000 turist meta imqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra. L-infiq ta' dawk li żaru pajjiżna fl-istess tliet xhur kien ta' aktar minn nofs biljun euro, li fisser żieda ta' 100 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. L-aktar turisti kienu ġejjin mis-suq Brittaniku, segwiti minn dawk Pollakki u Taljani, magħhom jingħaqdu wkoll dawk mill-Ġermanja u minn Franza. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ ukoll it-turisti li żaru Għawdex u Kemuna, kemm dawk li qagħdu għall-ġurnata kif ukoll għal dawk li raqdu hemm ammontaw għal aktar minn 330,000 persuna li jfissru 48% tat-turisti kollha li ġew bejn Jannar u Marzu.